Il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li se terġa' titwaqqaf il-qorti kummerċjali waqt sessjoni ta' diskussjoni mtella miż-żgħażagħ laburisti fejn kulħadd ħalla fil-libertà li jistaqsi li jrid, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li Partit Laburista fil-Gvern irid ikompli jġeddet biex iwettaq il-ħolm taż-żgħażagħ. Meta tratta l-qasam ġudizzjarju l-Prim Ministru mhux biss innota l-bidliet li qed isiru fosthom dwar ir-riforma fil-Qorti tal-Familja bil-pass li jmiss ikun il-bidliet li jridu jitwettqu favur l-ispeċjalizzazzjoni tal-ġudikant, iżda wkoll qal il-Gvern se jkun qed iwaqqaf qorti speċjalizzata għal każi kummerċjali. Hawn tenna li bekk il-qorti kummerċjali ma tibqax parti mill-primawla, anke fid-dawl ta' tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Quddiem esperjenza personali ta' żagħżugħa dwar is-sistema korrettiva f'pajjiżna u sfidi differenti marbutin fosthom mal-ordni tal-ifriżar, Dr. Bela annota bidliet li saru u qal li s-sistema penali ta' pajjiżna trid tkompli timxi lejn waħda li tirriforma. U wkoll iddiskuta maż-żgħażagħ il-portafoll assenjat lin-nominat Malti għall-Kummissarju Ewropew, Glenn Mikallef, dak taż-żgħażagħ il-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. Hawn il-Prim Ministru esprima d-diżappunt tiegħu hekk kif kien hemm minra l-portafoll taż-żgħażagħ bħala inqas importanti waqt li wkoll enfasizza kif numru ta' għaqdiet fosthom dawk taż-żgħażagħ laqgħu tal-iżvilupp pożittiv għal pajjiżna. B'rabta mas-saħħa mentali il-Prim Ministru fisser l-importanza ta' aktar servizzi fil-komunità u qrib in-nies, filwaqt li fil-każ tal-ippjanar għamel enfasi li m'hemm l-ebda tolleranza għal żvilupp fuq art verġni li mhix għall-iżvilupp u kif dwar dan diġà kien hemm bidliet pożittivi li saru. Mistoqsija anke fuq proprjetajiet battala u dawk f'żona ta' konservazzjoni urbana, il-Prim Ministru Roberta Bela aċċenna li l-Gvern irid ikompli jimbotta politika tal-inċentiv flok jintroduċi taxxi ġodda. Dwar l-industrija tat-turiżmu wieħed mill-akbar kontributuri għall-ekonomija nazzjonali, il-Prim Ministru qal li pajjiżna jrid ikompli jħares lejn il-kwalità tat-turist, mhux biss f'termini ta' numri. Għal kif ma nistgħux ngħidu le għal kull żvilupp, iżda rridu nħarsu li niksbu turiżmu ta' livell għoli, frott l-investiment għaqli u ta' kwalità temm jgħid il-Prim Ministru.